Is-settur tal-ospitalità f'pajjiżna reġistra riżultanti pożittivi ferma tielet kwarta din is-sena, jiġifieri bejn Lulju u Settembru. Dan ħareġ f'konferenza tal-aħbarijiet li tellet l-Assoċjazzjoni Maltija għall-Lukandi u r-Ristoranti l-MHRA fejn notat li l-irkupru tas-settur wara l-imxija tal-COVID-19 kien aktar b'saħħtu minn dak previst. Fil-fatt intqal kif il-wasliet fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta f'dan il-perjodu huma mistennija li qabżu il-miljun persuna. Dan ifisser li dan il-kwart rama 88,000 turist aktar li wasal f'pajjiżna meta mqabbel mal-istess kwart fl-2019 l-aħħar sena rekord qabel il-pandemija. Dan fl-istess waqt li l-iljiem imqatta f'pajjiżna żdiedu b'aktar minn 510,000 lejl meta mqabbel mat-tielet kwart tal-2019. L-infiq f'pajjiżna wkoll mistenni li għal dan il-perjodu jirreġistra tkabbir ta' 18% meta mqabbel mal-2019 għal biljun u 26 miljun euro li ntefqu fl-ekonomija ta' pajjiżna. F'komment li tal dan l-istazzjon, il-President tal-MHRA Tony Zara innota l-ottimizmu li għandu s-settur għall-aħħar kwarta din is-sena. Aħna konna qed nistennew fil-fatt il-recovery jsir sa fit-25. Qegħdin fit-23 u r-recovery diġà qiegħda hemmhekk. Tajbin ħafna u qed nistennew ukoll li quarter 4 ikun tajjeb ukoll u allura jista' jkun ikollna sitwazzjoni illi nkunu aħjar mill-aħjar sena li kellna li kienet 2019. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Karlo Mikallef ippreżenta aġġornament tar-riżultati għas-settur turistiku għal perjodu ta' bejn Jannar u Settembru ta' din is-sena. Din il-preżentazzjoni jrid ukoll prestazzjoni b'saħħitha għas-settur turistiku f'pajjiżna filwaqt li jinnota kif l-awtorità se tkompli għaddejja bil-ħidma tagħha li tkompli tirriklama lil pajjiżna bħala destinazzjoni ta' kwalità għolja permezz ta' reklamar indirizzata apposta għas-suq turistiku ta' pajjiżna.